Il-poplu Malti hija tisib aktar diffiċli biex jilħaq mal-ispejjeż tal-għolja tal-ħajja, inkluż biex iħallas il-kera u kuntijiet oħra essenzjali. Dan qiegħed jingħad mill-istatistika li ħarġet mill-NSO dwar il-faqar magħrufa bħala EU Silk. Min din l-istatistika jirriżulta li kważi 86,000 persuna jinsabu fir-riskju tal-faqar. Persuni li jinsabu f'riskju tal-faqar u esklużjoni soċjali żdiedu b'0.4% biex iċ-ċifra saret 20.4%. Ir-rapporti u Silk juri li eluf ta' nies qed jgħixu f'riskju ta' faqar fil-waqt li 5.4% huma materjalment deprivati u allura neqsin mill-affarijiet bażiċi. L-aktar faxxa ta' persuni li żdiedu f'dan ir-rigward kienu dawk anzjani. ċifri juru li 168,150 persuna ma jfilħux iħallsu għal vakanzi ta' ġimgħa darba fis-sena fil-waqt li 31,445 persuna ma jaffordjawx jiklu laħam tiġeġ jew ħut imqar 3 darbiet fil-ġimgħa. Intant ftit aktar minn 51,000 persuna qalu li ma jaffordjawx li jagħmlu kapriċċji għalihom infushom fil-waqt illi 39,821 persuna qalu li ma jaffordjawx iżommu d-dar sħuna waqt ix-xhur tax-xitwa. L-aktar żona milquta u persuni li jinsabu f'dan ir-riskju huma dawn